Kapitlu 11. U Nimrod bin Kus kien għadu fl-art ta' Sinar, u ħakem fuqa u għammarem, u bena bliet fl-art ta' Sinar. U dawn huma l-ismijiet tal-erba' tibliet li hu bena u semmihom għal ġrajiet li ġralhom waqt il-bini tat-torri. U semma l-ewwel waħda Babel, għax qal għax hemm Jahwe ħawat il-sien l-art kollha. U semma t-tieni Erek, għax minn hemm Alla xerridhom. U t-tielet semmija Akkad, għax qal kien hemm taqtija kbira f'dak il-post. U r-raba' semmija Kalni, għax il-prinċpijiet tiegħu u l-irġiel setana tiegħu kienu ikkonsmati hemm. U huma kienu dejqu lil Jahwe u rribellaw u dimbu kontra tiegħu. U Nimrod kien bena dawn li bliet fl-art ta' Sinar u qiegħed fihom il-kumplament tal-poplu tiegħu, il-prinċpijiet tiegħu u l-irġiel setana tiegħu li kienet fadal fis-saltna tiegħu. U Nimrod għammar f'Babel u hemm ġeddet il-ħakma tiegħu fuq il-pija tas-sudditi tiegħu u ħakem fis-sod. U s-sudditi u l-prinċpijiet ta' Nimrod sejħulu bl-isem ta' Amrafel għax qal għax fit-torri il-prinċpijiet u l-irġiel tiegħu waqgħu tort il-mezzi tiegħu. U minkejja dan Nimrod ma reġax lura lejn Jahwe u kompla fil-ħażen u għallem il-ħażen lill-ulied il-bnedmin. U Mardon, ibnu, kien għar minn missieru u kompla jżid l-abominazzjonijiet ta' missieru. U wassal lill-ulied il-bnedmin biex jidimbu għalhekk jingħad mill-ħażin joħroġ il-ħażen. F'dak iż-żmien kien hemm gwerra bejn il-familji ta' Ħam kif kienu jagħmlu fl-ibliet li huma kienu bnew. U Kedorlaomer, sultan ta' Elam, dbiegħet mill-familji ta' ulied Ħam u ġġielet magħhom u rebaħilhom u mar fil-5 tibliet tal-pjanura u ġġielet magħhom u rebħilhom. U huma kienu taħt il-kontroll tiegħu. U huma servew għal 12 sena u ta' 11 kull sena. U f'dak iż-żmien miet Naħor bin Xerug fid-59 sena tal-ħajja ta' Abram bin Terah. U fil-50 sena tal-ħajja ta' Abram bin Terah, Abram telaq mid-dar ta' Noe u mar fid-dar ta' missieru. U Abram għaraf lil Jahwe u mar fil-modijiet u l-istruzzjonijiet tiegħu u Jahwe Alla tiegħu kien miegħu. U f'dawk il-jiem Terah missieru kien għadu kaptan fl-eżerċitu tas-Sultan Nimrod u hu kien għadu jimxi wara allat estrani. U Abram wasal fid-dar ta' missieru u ra 12 il-alla wieqfa hemm fit-tempji tagħhom. U xejn Abram bil-għadab meta ra dawn iġbijat fid-dar ta' missieru. U Abram qal hekk kif Jahwe jgħix dawn iġbijat mhumiex ħajjiqpaw hawn f'din id-dar ta' missieri u hekk jagħmel li Jahwe li ħallaqni jekk fit-3 ijiem jien ma nkissirhomx kollha. U Abram telaq minn ħdejhom u ġa fih xel bil-għadab. U Abram għaġġel u mar mill-kamra għal bitħa ta' barra ta' missieru u sab lil missieru bil-qeda fil-bitħa u l-qaddejja kollha tiegħu miegħu. U Abram mar u poġġa qudiemu. U Abram staqsa lil missieru waqt li qal: Missier, għajdli fejn hu Alla li ħalaq is-sema u l-art u wliet il-bnedmin kollha fuq l-art u li ħalaq lilek u lili. U Terah wieġeb lill-ibnu Abram u qal: Ara, dawk li ħalquna qegħdin kollha hawn magħna fid-dar. U Abram qal lill-missieru: Sidi, urihom li nitolbok.
U Teraħ ħal l-Abram fil-kamra tal-bitħa ta' ġewwa u Abram ra u wara il-kamra kollha mimlija għall-lat tal-injam u ġebel 12 il-ġbija kbira u oħrajn anqas minnhom blaqat. U Teraħ qal lill-ibnu: Ara, dawn huma dawk li jagħmlu dak kollu li int tara fuq l-art u li ħalqu lili u lilek u l-umanità kollha. U Teraħ miel quddiem l-Allat tiegħu u mbagħad telaq minn ħdejhom u Abram ibnu telaq minn hemm miegħu. U meta Abram telaq minn ħdejhom marant ommu u poġġa qudiemha. U hu qal lill-ommu: Ara missieri urini dak li jagħmlu s-sema u l-art u lill-ulied il-bnedmin kollha. Issa mela għaġġel u ġib gidi mill-merħla u għamel ikel bnin minnu sabiex jien nieħdu lill-allat ta' missieri bħala offerta biex huma jieklu, forsi jien niġi aċċettat minnhom. U ommu hekk għamlet u ġabet gidi u għamlet ikel bnin minnu u ġabitu lill-Abram. U Abram ħal laħam bnin minant ommu u ħadu quddiem l-allat ta' missieru u resaq qribhom sabiex ikunu jistgħu jieklu. U missieru Teraħ ma kienx jaf b'dan. U f'dak il-jum waqt li Abram kien qiegħed bil-qiegħda ħdejhom ura li huma la kellhom leħen, la smieħ, l-ebda ċaqliqa u l-ebda waħed minnhom ma seta' imattar idejh biex jiekol. U Abram għaddihom bi żmien u qal: Żgur li kell bnin li jien l-estejtilhom ma ġobhomx, jew kien ftit għalihom. U għal din ir-raġuni ma ridux jieklu. Għaldaqstant, għada nipprepara ikel bnin frisk, aħjar u aktar minn dan sabiex nara ir-riżultat. U kien fil-ġurnata ta' wara li Abram wera lill-ommu xikel bnin ried u ommu għamet u ġabet 3 gidien sbieħ mill-merħla u minnhom għamlet ikel bnin mill-laqwa. Bħal dak li bina kien tant iħobb u tagħtu lil-bina Abram u missieru Teraħ ma kienx jaf b'dan. U Abram ħa l-ikel bnin minn ommu u ħadu quddiem l-allat ta' missieru fil-kamra. U resaq qribhom sabiex ikunu jistgħu jieklu u poġġih qudiemhom. U Abram għad qudiemhom il-jum kollu, jaħseb li forsi jistgħu jieklu. U Abram żammhom taħt għajnejh. U wara huma la kellhom leħen, lanqas smieħ, lanqas wieħed minnhom ma mattar idejh għal laħam biex jiekol. U dakinhar fil-għaxija f'dik id-dar, Abram ġie mlibbes bl-Ispiritu tAlla. U huwa jagħtu qal: Gwaj għal missieri u din il-ġenerazzjoni ħażina li qalbhom hija miġbuda għal vanità li jserfu dawn l-idoli tal-injam u ġebel li la jistgħu jieklu, la jxommu, la jisimgħu jew jitkellmu. Għandhom il-fom li ma jitkellmux, għandhom l-għajnejn li ma jarawx, għandhom il-widnejn li ma jisimgħux, għandhom l-idejn u ma jħossux, għandhom ir-riġlejn u ma jimxux. Bħalhom huma dawk li jagħmluhom u dawk kollha li jittamaw fihom. U meta Abram ra dawn il-ħwejjex kollha u xel bilada pal-missieru u għaġġel u ħama n-nara fidu u mar fil-kamra tal-allat u kisser l-allat kollha ta' missieru. U kif temi kisser ġbijat qiegħed il-mannara fidejn l-alla l-kbir li kien qiegħed qudiemhom u ħareġ il-barra. U Teraħ missieru ġid-dar għax hu sema minn ħdejn il-bib il-ħoss tad-daqqiet tal-mannara. Għalhekk Teraħ daħal fid-dar biex jara dan x'kien. U Teraħ li kien sema l-ħoss tal-mannara fil-kamra ta' xbijat ġera lejn il-kamra lejn xbijat u ltaqa' ma' Abram ħireġ il-barra. U Teraħ daħal fil-kamra u sab l-idoli kollha mwaqqa u mkissra u l-mannara fit il-kbir nett li ma kienx imkisser. U l-laħam il-bnin li kien għamel Abram kien għadu qudiemhom. U meta Teraħ ra dan, l-għadab tiegħu xel bil-kbir u għaġġel u ħareġ mill-kamra lejn Abram.
U sab il-Abram ibnu għadu bil-qiegħda fid-dar u qallu: "X'inhu dak li għamilt lill-Allat tiegħi?" U Abram wieġeb lil Teraħ missieru qallu: "Mhux hekk sidi, għax jien ħadd ikel bnin qudiemhom u meta mort qribhom bl-ikel biex ikunu jistgħu jieklu, il-koll f'daqqa matru jdejhom biex jieklu qabel il-kbir kien mattar idu biex jiekolu. U l-kbir ra emilhom li għamlu qudiemu. U l-għadab tiegħu xel b'mod violenti kontrihom. U hu mar u qabad il-mannara li kienet id-dar u ġie għalihom u kissirhom kollha. U wara il-mannara ra fidu kif tista' tara int. U Teraħ xel bil-għadab għal ibnu Abram meta qal dan u fir-rabja Teraħ qal lill-Abram ibnu: "X'inhi din il-ħrafa li għadek kemm tajt? Int qiegħed tikdibli. Hemm xi spiritu f'dawn l-allat, ruħ jew qawwa biex jagħmlu dak kollu li jintatli? Mhumiex tal-injam u l-ġebel u mhux jien stess kont li għamilthom? U kif tista' tgħid dan il-gideb meta tgħidli li l-Alla l-kbir li kien magħhom darabhom? U int li qed tilman nara f'idejh? U mbagħad qiegħed tgħidli li hu darabhom kollha." U Abram wieġeb il-missieru qallu: "U kif int tista' sservi dawn l-idoli li fihom m'hemm l-ebda qawwa li jagħmlu xi ħaġa? Jistgħu dawn l-idoli li tant tafda fihom jeħilsuk? Jistgħu jisimgħu it-talb tiegħek meta ssejħilhom? Jistgħu jeħilsuk minn idej l-edewwa tiegħek? Jew jitqabdu għalik il-battalji tiegħek kontra l-edewwa tiegħek? U int għandek isservi injam u ġebel li ma jistgħu jitkellmu u lanqas jisimgħu? U issa żgur li mhux sewwa lik u lanqas għal ulied il-bnedmin li għandhom x'jaqsmu miegħek li tagħmlu dawn il-ħwejjeġ. Tassew intom daqshekk sempliċi, daqshekk boloħ, jew daqshekk nieqsa milli tifhmu li intom isservu injam u ġebel u tagħmlu hekk. U tinsew lil Jaħwe Alla li għamel is-sema u l-art u li ħalaqkom fl-art. U bekk iġġibu ħsara kbira fuq irwieħkom b'dan il-mod billi sservu ġebel u njam. U mhux jekk dinbu mis-sirijietna tal-qedem b'dan il-mod. U Jaħwe Alla tal-univers ġab l-ilmijiet tad-dilluvju fuqhom u qeret l-art kollha. Kif tistgħu tkomplu tagħmlu dan u sservu Allat tal-injam u ġebel li ma jistgħux jisimgħu jew jitkellmu jew jeħilsukom mill-oppressjoni, bekk tniżlu fuqkom l-għada b'talla tal-univers? U għalhekk missier ieqaf minn dan u ġġib ħsara fuq ruħek u fuq l-irwieħ ta' darek. U Abram għaġġel u telaq minn quddiem missieru u ħal man-nara minn idejn l-idolu l-kbir ta' missieru u kisru biha u ħarab jiġri. U meta Teraħ ra dak kollu li għamel Abram, għaġġel biex jitlaq minn daru. U marant is-sultan u ġie quddiem Nimrod. U qatt quddiemu. U hu miel quddiem is-sultan. U s-sultan qal: "Xi trid int?" U hu qal: "Nitolbok sidi li tismani. 50 sena ilu twelid li tifel u dan hu li jagħmel lill-Allat tiegħi. U dan hu dak li qal. U issa mela sidi u sultan tiegħi, ibgħat għalih sabiex ikun jista' jiġi quddiemek u ġġudikah skont il-liġi biex aħna ninħelsu mill-ħażen tiegħu." U s-sultan bagħat 3 irġiel mill-qaddejja tiegħu u marru u ġabu lil Abram quddiem is-sultan. U Nimrod u l-prinċpijiet tiegħu kollha u l-qaddejja tiegħu kienu dakinhar bil-qiegħda quddiemu. U Teraħ għad bil-qiegħda ukoll quddiemhom. U s-sultan qal lil Abram: "X'inhu dak li għamilt lil missierek u lill-Allat tiegħu?" U Abram wieġeb lis-sultan bl-istess kliem li kien qal lil missieru u qal: "L-Alla l-kbir li kien magħhom fid-dar għamilhom dak li jien smajt." U s-sultan qal lil Abram: "Kellhom il-qawwa li jitkellmu u jieklu u jagħmlu dak li qed int?" U Abram wieġeb lis-sultan u qallu: "U jekk m'hawnx qawwa fihom għala sservihom int u twassal lil ulied il-bnedmin biex jiżbaljaw minħabba l-bluwat tiegħek."
Taħseb int li huma jistgħu jħillsuk jew jagħmlu xi ħaġa kbira jew żgħira biex int għandek isservihom? U għala int ma tarafx lill-Alla tal-univers kollu li ħalaq lilek u li għandu s-seta li joqtol jew iżomm ħaj. Ja iblaħ, sempliċi u sultan arroganti, gwaj għalik għal dejjem. Jien ħsibt li int kont sejjer tallem lil qaddejja tiegħek il-modija tas-sewwa. Imma int dan ma miltux. Imma mlejt l-art kollha bid-nubitek u bid-nubit tal-poplu tiegħek li mxew wara l-modijiet tiegħek. Int ma tafx jew ma smajtx li dan il-ħażen li int qiegħed tagħmel l-antennati tagħna dimbu l-istess fi żminijiet ta' dari u li Alla l-Etern ġab l-ilmijiet tad-dulluvju fuqhom u qeridhom kollha. U qerid ukoll l-art kollha minħabba fihom. U issa tqumu int u l-poplu tiegħek u tagħmlu l-istess semejjer sabiex tniżlu l-korra ta' Jahwe Alla ta' univers u biex iġġib il-ħsara fuqek u fuq l-art kollha. Għalhekk, issa warrab dan l-emil ħażin li qed tagħmel u servi lill-Alla tal-univers għax ruħek tinstab f'idejh u mbagħad ikunlek kollox sew. U jekk qalbek il-ħażina ma tismax minn klimi li jġeluk titlaq il-modijiet ħżina tiegħek u li sservi lill-Alla Etern, int tmut fil-mistkija fil-jiem li ġejjin. Int, il-poplu tiegħek u dawk kollha li għandhom x'jaqsmu miegħek li jisimgħu minn kliemek jew jimxu fil-modijiet ħżina tiegħek. U meta Abraham temm jitkellem quddiem is-sultan u l-prinċpijiet, Olla għajnejh il fuq lejn is-mewwiet u qal: Jahwe jara l-ħżiena kollha u hu ser jiġġudikhom. Tmiem il-kapitlu.